Mill-2013, 10 snin, minn kemmila amministrazzjoni laburista fil-gvern. Ta' sekilu l-gvern tal-Labor iwietu jiżżufjetta bid-dilettanti tal-Karnival dwar il-famuż villaġġ li ilu jgħid li serwettaq fil-Marsa. L-aħħar weda saret fil-manifest elettorali tal-Labor tal-aħħar elezzjoni ġenerali weda numru 754. Komplessa l-arti u l-kultura fil-Marsa li fih ukoll il-famuż villaġġ tal-Karnival. Sissa, sas-sena 2023, 10 snin wara, id-dilettanti tal-Karnival għadhom jaħdmu l-karrijiet f'imħażen bi pjanċi li ma jservu xejn tal-qoħ mill-elementi fejn saħansitra diversi persuni saħqu li fil-maltemp barra u ġewwa ma tagħmilx differenza għaliex xorta jkollhom jagħtu l-karrijiet bil-plastik għaliex is-soqfa iqattru. Fl-aħħar xhur Net News staqsal il-Ministru għall-Kultura Wim Bonnici fiex wasal dan il-proġett fejn kien insista li l-ħidma brabta ma' dan il-proġett għadha trid tibda u saħaq illi se ssir applikazzjoni taħt il-pakkett ta' fondi Ewropej. Net News għalhekk staqsal is-Segretarju Parlamentari Chris Bonnet dwar dan kollu fejn inizjalment meta sema' bil-kelma Karnival kważi kien se jinfaqa' jidħak fil-waqt li ammetta illi l-applikazzjoni għal fondi tal-villaġġ għadha ma saritx. Wasalna fi żmien il-Karnival, però il-dilettanti għadhom mingħajr villaġġ. L-applikazzjoni għal fondi fiex waslet? L-applikazzjoni ta' bħalma ħabbarna fil-launch illi kellna 15 ilu wara li ġibna l-ikbar pakket ta' fondi minn kajla ħadd għalina li mhux nġibu laqqas nofshom. Qegħdin hemmhekk il-kols ħajoħorġu dal-waqt u ovvjament il-villaġġ tal-Karnival se jkun applikazzjoni ma' ħafna proġetti oħra li dan il-gvern kif dejjem żamm il-kelma li jagħmel se jkun qed iwettaq. Meta ħajsir? Dak isir meta jitlesta il-proċess. Tajjeb illi wieħed isemmi li fl-aħħar budget tal-gvern għas-sena 2023 ma semma l-ebda villaġġ tal-Karnival. Dan kollu jfisser illi d-dilettanti tal-Karnival se jkunu stennew sa mill-inqas 11-il sena biex jibdew jużaw il-famuż imħażen għal dawk l-artisti illi suppost huma għal qalb il-gvern tal-Labor.